From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant'Anna u San Ġwakkin li kienu l-ġenituri ta' Marija, tal-Madonna u għalhekk in-nanniet ta' Ġesu. Niftakru mod speċjali llum fin-nanniet, fl-anzjani, dawk kollha li b'dedikazzjoni kbira wkoll jgħaddu l-fidi tagħhom lil uliedhom u li tuliedhom. U nitolbu biex jistgħu jaqdu din il-missjoni ħafna dedikazzjoni mħabba. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla ta' missirijietna inti ħtart il San Ġwakkin u Sant'Anna u tajthom il-grazzja li minnhom titwielet ibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li inti wett lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Erġaw lura u liet ribelli, oraklu tal-mulej, għax jiena sitkom. U nieħodkom wieħed minn belt u 2 minn kull familja, u ndaħħalkom f'Sion. U nagħtikom rajja l-qalbi li jiraw bl-erf u l-għaqal. Meta intom toktru u tnisslu fuq l-art f'dawk il-jiem, oraklu tal-mulej, ħadd ma jitkellem aktar fuq l-arka tal-patt tal-mulej. Ma jaħsibx aktar fuqha u ma jiftakarx fiha. Ma jibkuwiex u ma jagħmlux oħra. F'dak iż-żmien isejħu l-Ġerusalemm it-tron tal-mulej u jinġabru fiha l-ġnus kollha għall-isem il-mulej. U ma jimxux aktar mal-lebusija ta' qalbhom il-ħażina. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil-Alla. Salm responsorjali, il-mulej ħarissa kif ir-raj ħares il-merħla tiegħu flimkien, il-mulej ħarisna kif il-raj ħares il-merħla tiegħu. Issimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandru għal-bot fil-gżejjer wajdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu flimkien, il-mulej ħarisna kif ir-raj ħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, qatt jiġu u jannu fuq l-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien,
Il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu x-xbejbiet bis-sfin, jifirħu iż-żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nlibbes il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Ħenin dawk li jissimgħu il-kelma tal-Alla b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu mela isimgħu intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' il-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li inżera mal-modija. Dak li inżera fart kollha blat huwa dak li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ. Imma er-ruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idum. Imbagħad jiġi fuq l-awċ jew isib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jinfixel. Dak li inżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' il-kelma iżda l-inkwit żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda l-ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera fart tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tassew u jagħmel il-frott. Dan huwa li jgħid Ġesu illum fl-Evanġelju skont San Mattew meta ifisser il-parabola ta' dak li mar jiżra u żerriegħa waqgħet f'postijiet differenti. Hawnhekk Ġesu jagħti spjega ta' din il-parabola mhuwiex komuni li Ġesu parabola jispjega xi darbtejn jagħmilha. Ma hawnhekk jagħti spjega li lilna tolqotna ħafna fil-ħajja tagħna. Għax hawn qed jgħid isemmi 3 ċirkostanzi differenti fejn iż-żerriegħa li wieħed jiżra taqa' f'post fejn ma tistax tagħmel il-frott. U jqabbilha ma meta il-kelma ta' Alla ma tkunx milquha. U għalhekk ma tagħmilx il-frott. Aw isemmi 3 ċirkostanzi differenti Ġesu. L-ewwel waħda meta fil-parabola jsemmi li żerriegħa waqgħet fil-modija. U jgħid xi fisser dan. Fil-modija tfisser illi il-kelma ġiet għand xi ħadd li jilqaħħa imma ma jifhimiex. Jisma' l-kelma imma ma jifhimiex. U għalhekk ftit wara dak li ikun sema isu daħal minn widna ħareġ minn oħra illa għaliex Ġesu jgħid il-ħażin jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. U għaw qed jgħid kemm importanti li aħna l-kelma nisimgħuha u nagħmlu ħilitna wkoll biex nifhmu dak li tgħid lilna l-ħajja tagħna. Illa għaliex aħna nidwa kif inhi dak li interessana meta ma nifhmux insaqsu biex inkunu nafu sew. Mhux inħallu ħaddej u l-kelma ta' Alla hekk għandha tkun għandna nifhmuha jew jekk ma nifhmuhiex insaqsu u ndumu anke jekk hemm bżonn nistaqsu biex nifhmu dak li qed tgħid lilna l-ħajja tagħna. Aw isemmi Ġesu wkoll il-żerriegħa li waqgħet fuq il-blat
U jgħid hemmhekk hija ta' min il-kelma jilqaħħa minnu fih u bil-ferħ, imma eruq ma jkollux. U għalhekk meta jiġi l-għawġ u meta jinqaru l-ostakli, jitfixkel. Qed jgħid Ġesu kemm importanti li l-kelma tal-Alla fina jkollha l-eruq, issib l-eruq fil-ħajja tagħna. Ħalli mbagħad anki fil-mumenti diffiċli, meta nħabtu wiċċna mad-diffikultajiet tal-ħajja, ikonna dik l-għajnuna tal-kelma tal-Alla li tigwidana, li tmexxina fil-ħajja tagħna. Ġesu jsemmi wkoll iż-żerriegħa li waqgħet qalb ix-xewk, u x-xewk kiber u ħanaqa. U għaw jgħid Ġesu iqabbel ma' min jisma' l-kelma, imma l-inkwit żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda l-ġid tal-art joħonqulu l-kelma. Ikunu bħal xewk li qed joħonqu ż-żerriegħa. U għalhekk ma tistax timbet, ma tistax tagħti l-frott. U dan żgur li nifhmuh fil-ħajja tagħna għaliex nafu kemm kultant l-aljenazzjoni b'affarijiet li narawhom bħala tajbin imma ifixkluna milli tassew il-kelma tal-Alla tista' tagħmel il-frott fina. Ġesu jsemmi l-inkwit żejjed qed jgħid għall-moħħ u l-ġibda għall-affarijiet tal-art. Mela l-moħħ u l-qalb jekk aħna ma nħallulhom spazju għall-kelma tal-Alla imma jkunu kontinwament preokkupazzjoni bl-affarijiet li ngħixu fil-ħajja tagħna u bil-ġibda l-affarijiet tal-art, allura nkunu qed noħonqu l-kelma tal-Alla. Għalhekk Ġesu lilna jiġbdilna l-attenzjoni din iż-żerriegħa li taqa' f'post fejn ma tagħmilx frott, il-kelma tal-Alla li mhijiex milquha fil-fond tal-ħajja tagħna. Ma mbagħad isemmi min jilqa' l-kelma u għalhekk din tista' tagħmel il-frott bħal żerriegħa li ssib art tajba, ħamrija tajba li tilqaħħa u hemmhekk tagħmel il-frott. Aħna dil-kelma tal-Alla tgħinna biex dejjem nitolbuh ħalli fil-ħajja tagħna aħna nkunu bħal ħamrija tajba li fiha ż-żerriegħa tista' tagħmel il-frott. Il-kelma tal-Alla nilqawha f'qalbna u tagħmel imbagħad il-frott. Nafu li hemm diversi ċirkustanzi li jistgħu fixkluna fil-ħajja tagħna, imma dil-kelma ta' Ġesu tgħinna biex nirriflettu kif il-kelma tal-Alla nilqawha aktar fil-ħajja tagħna. U niftakru wkoll ħaġa oħra importanti illi aħna bħala nsara imsejħin biex il-kelma nilqawha nwasluha. Issa kultant jiġri bħalna saċerdoti pereżempju li meta twassal il-kelma tgħid imma hawn min hu differenti, hawn min ma jagħtix każ, hawn min isek meċċej. U kultant dil-ħaġa tfixkilna. Ma l-kelma li qed jgħid Ġesu tagħtina l-kuraġġ għax tgħidilna hekk il-ħajja fil-fatt bħal żerriegħa li taqa' f'postijiet differenti u ma tagħmilx frott. Aħna l-importanti huwa li verament inħallu l-kelma tal-Alla tidħol fina u nwassluha b'ħafna imħabba lill-oħrajn, imbagħad inħallu f'idejn mulej illi ikabbar għaliex nafu li Alla hu li jkabbar iż-żerriegħa. Li nitolbuhu li issib art tajba fejn il-kelma tiegħu tista' tagħmel il-frott. U nitolbuh dan għalina personali u nitolbuh dan ukoll għall-ħidma tagħna biex il-kelma li aħna nwasslu issib din l-art tajba ħalli tagħmel il-frott. U issa tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummu lej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal il-kelma tiegħek u din tagħmel il-frott nitolbu. Għatina mulej qalb li tilqa il-kelma tiegħek ħalli f'ħajjitna tista' tagħmel il-frott nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej għal morda kollha fi sptarijiet jew fi djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li qed jagħtuhom servizz u għajnuna jew jakkumpanjawhom fil-mart tagħhom biex inti tgħinhom f'din il-ħidma tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Lum huwa l-anniversarju tal-mewt ta' San George Preka. Nitolbu għas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija l-Mużew biex tkompli b'din il-missjoni jekk importanti ta' katekezi u nitolbu biex aħna wkoll il-kol kemm aħna nkomplu nkunu ispirati minn San George Preka fil-ispiritwalità tiegħu u fil-mod kif għena li niftakru li Alla huwa kollox għalina, Alla huwa dak li għandu jmexxina fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fl-Arti Mqazza f'Gaza, diversi postijiet fejn konflitti u l-ġlied, u nitolbu għal kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjetà tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja umana f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa mulej dawn l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sem fil-barka li inti wett il-Abram u lil-nislu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Ndiżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa hekk xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li ntatihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tiqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna mdawrin minn sħabek kbira ta' xhieda bħalma qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli u mal-ġemma kotrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jsoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Sant'Anna u San Ġwakkinu l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk dak fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u raddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu ħaresna ta' dejjem.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li ibnek il-waħdini jitwieled mill-bnedmin biex bisteru tal-aġeb il-bnedmin jieħdu twelid ġdid minnek. Fit-tieba tiegħek ħares il dawk li inti titma' bil-ħobs tal-ulied u għaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristus Jidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta.
Nofru dan ir-Rożarju llum għas-soċjetà tal-Mużew u għall-katekisti l-oħra kollha biex jaqdu l-Ministeru tagħhom li jxandru l-kelma b'ħafna dedikazzjoni, ġenerożità mħabba. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalli jismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-imnuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-imnuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina rintijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarissa minna tal-infern. U ġenera bih kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misseru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina rintijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarissna minna tal-infern. U ġenera bih kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-rema misseru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Nissiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mrejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibir kinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibir kinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibir kinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan pere kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlop għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħazen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infeli xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeolata Pisani, Itlob għalina. Sant'Anna u San Gioacchino, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlutur jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus għas-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.